Ma jaqtaw xejn l-inizjattivi bilan li ħeġġu aktar tfal jaqraw u din id-darba sar titjib fil-librerija taż-Żejtun. Waqt l-inaugurazzjoni ta' din il-librerija kien spjegat kif mhux biss qed isir xogħol infrastrutturali fil-libreriji madwar il-pajjiż u jinxtraw kodba ġodda. Iżda l-libreriji Maltin qed tagħti faċilità li jinqraw kodba mill-kumdità tad-dar permezz ta' servizzi online. Il-kap eżekuttiv tal-libreriji Maltin Cheryl Falzon fissret kif jista' isir dan. Jekk jidħlu fil-website tagħna ta' Malta Libraries jistgħu jniżlu app tal-Overdrive li jniżlu din l-app mill-Play Store fuq it-tablet, computer jew mobile, idaħlu il-membership card number mill-istess card tal-librerija ġifieri din, idaħlu l-password li tkun inġenerat mill-librerija stess u jkunu jistgħu jisselfu daw il-kodba b'xejn. Intant il-librerija taż-Żejtun tinsab fl-iskola primarja u għalhekk ma setax jonqos li tfal ukoll ikunu kuntenti b'dak li sar. Għax it-tfal iħobbu jaqraw u kif jikkonfermaw ma stess l-għażla tvarja fuq kodba differenti ħafna. Waqt l-inaugurazzjoni tal-librerija l-ġdida mart il-Prim Ministru Chairperson ta' Marigold Foundation Michel Muscat rat storja li tfal u wara ppreżentat donazzjoni biex ikunu jistgħu jinxtraw aktar kodba l-librerija taż-Żejtun.